Qed tgħidu kemm tifilħu gideb disgustanti hija din ir-reazzjoni ta' rabja mill-Prim Ministru Robert Abela wara li fl-aħħar jiem inqabad li kien f'deals ma' żagħżugħ akkużat li għandu rabtiet serji fil-kriminalità organizzata. Abela kien qed jipprova jaħrab mid-domandi diretti tal-ġurnalisti tat-Times u saħansitra spiċċa jgħid illi se jagħmel bojkott lil dan il-ġurnal. Jien mhux se nwieġeb iktar domandi illi huma intenzjonati biss biex imbagħad tispinjaw kemm tifilħu u tgħidu kemm tifilħu gideb mill-fatt li nkun għandtilkom. Jien kont min jeddi stess illi spjegajtilkom dwar dak il-fatt u l-bieraħ bl-aktar mod disgustanti libtu ta' taħt fuq l-affarijiet issa llejla. Ara ekstra u tajt l-ispjegazzjoni sħiħa. Meta mistoqsi dwar il-proprjetà li kien qed jinnegozjaw deals illi daħal fihom ma' Christian Borg, il-Prim Ministru farfar fuq in-notara. Didn't find it suspicious that the 25-year-old was involved in that sort of deal? Fuq proprjetà jagħmilhom in-notar, mhux min iċedi konvenju. Waħda mill-ħafna gideb. Pressat bid-domandi tal-medja, Robert Abela konferma li kien hemm profitt minn dan id-deal fuq proprjetà. Huwa minn hawn lid-dinja illi sar profitt. So you didn't question why a 25-year-old was involved in that sort of deal and where his money was coming from? Qed nitkellmu fuq ploċ kejken f'ħażabbarta mhux fuq l-ispin li tajtu intom. Robert Cremona, Net News.